Parti mis-seħer tad-Domus Romana tinsab fil-fatt li għad iridu jsiru iżjed skavi biex jinkixfu sigriti oħra dwarha li għadna ma nafuhomx. U meta nagħmlu dawn l-iskavi ma nkunu qed nagħmlu xejn ġdid, iżda nimxu fuq il-passi ta' wieħed mill-aqwa studjużi li qatt kellu pajjiżna, Ser Temi Żammit. Daqs 40 sena mis-sejba tad-Domus, Żammit kompla fejn ħalla Antonio Annetta Caruana fl-1881 u beda skavi ġodda. Jgħinuh f'dawn l-iskavi li damu bejn l-1920 u l-1925 kien hemm Robert Vigalia, Harris Daskim Colt u Louis Upton Way. Dawn l-iskavi kixfu numru ta' oqbra Iżlamiċi fuq fdalijiet ta' djar oħra tal-epoka Rumana. U bekk katru l-arfin tagħna kemm tal-perjodu Ruman kif ukoll ta' dak Ottoman fil-Gżejjer Maltin. Żammit u sħabu kkonċentraw ix-xogħol tagħhom f'dawn l-iskavi fi 3 żoni prinċipali. Jiġifieri fiż-żona quddiem il-mużew li kien inbena fuq il-fdalijiet misjuba minn Caruana, in-naħa l-oħra ta' triq li dak iż-żmien kienet tagħti għall-istazzjon tal-ferrovija tal-mużew, kif ukoll fuq il-punent tal-fdalijiet misjuba minn Caruana daqs 50 sena qabel. Fiż-żona ta' quddiem il-mużew fejn illum hemm ġnien żgħir, Żammit sab il-fdalijiet ta' oqbra Musulmani. Il-fdalijiet Rumani taħthom kienu ftit li xejn. In-nuqqas ta' fdalijiet strutturali bħal ħitan u kmamar jista' jindika li fit-tifsil oriġinali tad-Domus f'din il-parti kien hemm ġnien jew ortus kif kienu jsejħulu r-Rumani. Il-ġnien kont tgħaddi għalih minn bib bil-kolonni li kien kixef Caruana iżda li tatta bil-binja tal-mużew. Fuq in-naħa l-oħra tat-triq tal-istazzjon Żammit ħaffer 3 trinek. L-ewwel u l-ikbar waħda kienet taħt it-tarf tal-punent tal-Ġonna Howard. Taħt il-ħajt li jdawwar il-ġnien, Żammit sab mużajka abjad u ċisterna kbira Rumana, mimlija f'dalijiet ta' fuħħar aħmar ċar mill-perjodu Ruman tardif. Sab ukoll ir-ras ta' statwa b'tul ta' madwar pied magħmula bi stil Feniċju jew Puniku. Fin-noti tiegħu Żammit isemmi wkoll il-possibilità ta' kaldarium fejn ir-Rumani kellhom id-drawwa li jieħdu banijiet sħan. Iżda din is-sejba baqgħet mhux ikkonfermata. Fit-tieni trinka, inqas minn 100 metru bogħod mill-ewwel waħda, għamel sejba li għadha sal-lum pjuttost misterjuża. Hemmhekk ra 4 kolonni qrib ħafna ta' xulxin li mhux magħruf x'kien lan tagħhom. Jista' jkun iżda li nbnew bħala l-qoħ għall-istrutturi mibnijin taħthom. Partijiet minn dawn l-istrutturi kienu preservati tajjeb ħafna, iżda trinka ta' Żammit kienet żgħira wisq biex jistħarreġ aktar dwarhom. It-tielet trinka li Żammit ħaffer fil-wesa warajn ħammam kellha lan li jinstabu l-fdalijiet ta' kumpless ta' banjijiet fejn l-ilma kien jasal minn nixxija naturali ta' taħthom. Il-banjijiet Żammit baqa' ma sabhomx, iżda sapat ta' kanali li aktarx kienu jintużaw biex fihom jinġabar l-ilma minn din in-nixxija. L-aktar post fejn Żammit meraħ bl-iskavi tiegħu kien lejn il-punent tal-iskavi ta' Caruana. U bir-raġun, għax hawnhekk sab il-fdalijiet ta' qatt ta' djar li nbnew għall-ħabta tat-tieni seklu wara Kristu u għalhekk għandna l-prova li l-fdalijiet Rumani jmorru lil hinn mill-konfini preżenti tas-sit. Fdalijiet bħal dawk li skopra Ser Temi Żammit instabu f'diversi nħawi oħra tar-Rabat fosthom fuq is-Saqqajja u fl-Għalqa ta' Kola fejn illum hemm il-parkeġġ qrib ħafna tad-Domus Romana. Żgur li għad hemm ħafna fdalijiet midfunin taħt djar rabtin, jistennew li xi darba l-arkeologi tal-ġejjieni jitennew bis-sejba tagħhom. Imma dik storja oħra.